Ġew imħabbra t-tmien proġetti li ġew finanzjati mill-iskema Edukazzjoni tal-Arti li ġiet introdotta l-ewwel darba fil-bidu ta' din is-sena. Fl-istess waqt nediet it-tieni sejħa tal-iskema. Dawn il-proġetti li se jitwettqu fit-tmintax-il xahar li ġejjin ivarjaw minn żfin kontemporanju għal żfin klassiku, beatboxing, mużika, elettronika u teatru fost oħrajn. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li matula il-Ministru għall-Arti Josè Herrera ħabbar il-proġetti finali. Tenna wkoll li matul ix-xahar li għadda permezz ta' numru ta' entitajiet fih dan il-Ministeru ġew appoġġjati bosta inizjattivi biex jiżguraw is-settur jibqa' reżiljenti. Dina kienet skema li ħarġet minn programm ta' inizjattivi li qed nsejħulhom Restart fejn għall-ewwel darba il-Kunsill Malti għall-Arti se jkun nafaq kważi 4 miljun euro. L-ikbar ammont li qatt infaqna ta' dan it-tip. Id-Direttur tal-Fondi u l-Istrateġija Imħabbra spjegat kif il-Kunsill Malti għall-Arti rċieva 13 applikazzjoni. It-tieni sejħa tal-iskema li għandha lan li tinvesti fl-edukazzjoni fl-arti u tkattar il-kollaborazzjonijiet transdixxiplinari hija miftuħa sal-14 ta' Settembru. Għal aktar dettalji dwar l-iskemi Restart 2021 wieħed jista' jżur is-sit tal-Kunsill għall-Arti.